Maria, quindi siete e non siete, e noi per il Papa, la gioventù, quindi vedi, come il genere, come in effetto invece, e come il siero, e come dire da urine, ritratto, travestire, urine, ritratto, travestire. De creme de luz de seguir em do mesmo corpo, do piseiro, e má de rádio a lucro, e má tem de retrante, foi que este novo anque, e de fé de que, andei de cheia andada, ou inge, e a radine, e pouco, existe. Aħna għadna kifadunna dan il-pellegrinaġġ mezz tixrija ċkejkna. Biċkejkna. Aħna l-kbar niflu kemm il-darba bil-bieq imqaddis imma żgħar jekk ma ġġibuhom x'intu ma jitlux fil-bieq. Allura dan il-ġest li għamilna huwa simbolu tal-ħajja ta' ċkejkmin tagħna. Weħidhom ma jistgħux jgħaddu mill-bieb li huwa Ġesu, ma jistgħux jaslu għal fid-dar ta' Alla, imma għandu bżonn l-akkumpanjamentalu jidra jkun teħlej. Bicċa mizzar, bicċa u matqad, u xin il-ġurru ħafna fidej, fost il-pejs ta' t-tobal ta' xo. Mit-tobalikom qed il-ġenituri għaliex tassew qegħdin iġġorru pejs ħelu fil-ħajja tagħhom għaliex tridu anke meta jibru wliedkom kontu jekk hemm bżonn terfehom ħalli ma jaħrux biġnejhom mal-ġebel biex ma jinfux fil-biċċa tagħhom lejn id-dar ta' Alla. Imma iġkejkmejn anke ilkom qatt jgħidulkom uruna l-intrat ta' dan Alla miż-żied. Min fejn ħanġibuh dan ir-ritrat? Intom iż-ġenituri, intom ir-ritrat ta' Alla għandu jiftu. Jien niftakar, kont għad ngħid inqaddis kont qiegħed ruma. U kien hemm qed nagħmel il-lezzjoni tal-kutrina u kien hemm tifel kemm se tagħmlu. Six snejn jien qed nlu mhux hemm qed ngħidilhom għaliex Alla huwa missier. U dak dan fuq għalli jien ma rridx ikun naf kif dan Alla. Ekkubad, Alla x'jekk kienu bħal missieri li sawwat lill-ommi li ilna ma jġibilniex tim qatt ma naraw għal x'fissiru. U ngħidilkom is-sewwa kienet l-ewwel darba meta jien ġejt f'tiegħi u qed isma' għara x-responsabilità għandna jiena magħkom għax lilna wkoll issimulna fader, padre. Eżil, missierijiet u ommijiet. It-tnejn jistgħu jkunu ritratt ta' Alla għax Alla huwa missier huwa omm li għandu imħabba kbira lejna u lejn. Kullu minnkom illi turuhom it-tjubija ta' Alla, it-tlewwa ta' Alla, il-ħnina ta' Alla, il-provvidenza ta' Alla. Kullu minnkom eżiġi it-tratt ħaj ta' Alla kan. Biex u lejnkom dan il-pellegrinaġġ tal-ħajja ikollhom
l-akkumpanjament tagħhom ħalli meta jibru imman jiskopru il-wiċċ veru ta' Alla li jurina Ġesù. Il-Madonna l-om tal-Arrot l-akkumpanjatu dejn il-missjoni. Ikun il-faħħar